L-imħabba ta' Kristu tħeġġiġna. Hekk jikteb San Pawl fit-tieni ittra tiegħu lill-Korintin. Huwa dan it-tħeġġiġ li jimbuttana biex niċċelebraw 800 sena mit-twaqqif tal-Ordni tal-Predikaturi. Niċċelebraw dan l-anniversarju b'sens ta' gratitudni lejn Alla illi batilna lil San Dominku, awtur oriġinali ta' kif wieħed jgħix il-voti reliġjużi b'mendikanza u radikalità. U b'aktar umiltà inroddu ħal lil Alla tal-li mexa mal-ordni tagħna matul dawn is-sekli kollha, qawwieħ u għanieħ kemm fl-erf u kif ukoll fil-qdusija. Iżda b'attitudni aktar umli nitolbuh ikompli jieqaf miegħu, janieħ b'vokazzjonijiet ġodda fil-farat kollha tal-ordni tagħna u jkompli jibetilna profeti ġodda fi żminijietna biex bħal dejjem l-ordni tal-predikaturi jiġġedded, jissaħħaħ u jikber fil-fidi. Il-ġublew illi jfakkar dak il-mument tant ażiż meta fit-22 ta' Diċembru tal-1216 il-Papa Onorju III bil-bolla Gratiarum Omnium Mergitori tal-approvazzjoni pontifiċja lil dan in-nefs ġdid fil-Knisja illi kellu jseħħ kemm fil-predikazzjoni u anke fl-għejxien tal-fidi. Il-ġublew għal daqstant huwa mument fejn niġġeddu u nitolbu biex il-familja Dominikana tikber u tiftakar dejjem iżjed dak li San Dominku għamel, jiġifieri li nixterdu ma' kull imkien imħeġġin mill-ispirtu ta' predikazzjoni. Min huma l-lajċi Dominikani? Il-Kostituzzjonijiet tagħna jgħidulna illi l-lajċi Dominikani huma dawk li jissieħbu fl-ordni imqanqla minn Alla permezz ta' doni speċjali ta' apostolat skont l-ispirtu ta' San Dominku biex jaħdmu għas-salvazzjoni tagħhom u tal-oħrajn. Bil-professjoni tagħhom, il-lajċi Dominikani jimpenjaw ruhom biex jinaqdu fil-ħidma missjonarja Dominikana, jiġifieri dik li jwasslu sa truf fl-art il-kelma ta' Alla. Aktar minn qatt qabel id-dinja titlobna il-għala tal-fidi tagħna u aktar minn qatt qabel aħna mistennija li nkunu mħejjija tajjeb biex inwieġbu. F'dan id-dawl l-impenn tal-lajċi Dominikani għandu jidher bħala tama, hekk kif San Dominku kien ta' tama fi żminijietu. B'hekk il-lajċi Dominikani ma jibqgħux spettaturi iżda protagonisti fil-Knisja. Minħabba f'dan, il-lajċi Dominikani għandhom ikunu dejjem attenti biex ma jaqgħux fin-nasba ta' rutina errieda li toqtol kull entużjażmu u tħabbrik għall-kelma ta' Alla. Huma aħna il-lajċi li rridu nimpenjaw ruħna biex niftħu it-tieqa fuq kmajjar li ilhom magħluqa, li naħsbu f'modi ġodda u aktar effikaċi li bihom inkunu nistgħu nwasslu l-bxara tajba. It-tħejjija għal-ġublew tal-ordni tagħna tistedinna biex matul din is-sena naħsbu b'mod partikolari fuq il-lajkat Dominikan. Tistedinna niskomodaw ruħna fil-kumdità u nerġgħu naħsbu mill-ġdid kif dan il-moviment tant utli fil-familja Dominikana nistgħu insaħħuh. Li tkun lajk Dominikan mhuwiex sempliċement li tkun devot ta' San Dominku jew ammiratur ewlieni tal-familja Dominikana, imma jfisser li tkun mixawl biż-żelu għax-xandir tal-kelma. Aktar minn qatt qabel illum nifhmu l-bżonn li naħdmu id fit f'din il-missjoni tagħna. U aktar minn qatt qabel il-lajċi Dominikani għandhom bżonn li jkunu iffurmati tajjeb biex jgħinu fil-predikazzjoni. Alla fil-ħniena tiegħu iżżejjen lill-ordni tagħna b'diversi qaddissin kbar fil-farat kollha tal-familja Dominikana. Il-għajxien tal-professjoni Dominikana bħala lajċi ukoll waslet diversi persuni għal-qdusija. Fosthom l-aktar riċenti huwa il-Beatu Pier Giorgio Frassati, illi l-Knisja għażlitu bħala mudell għalina l-koll li ngħixu l-lajkat Dominikan. Huwa għex jaħdem ma' dawk l-aktar emarġinati u spiċċa biex miet minħabba l-istess xogħol li huwa kien jagħmel.
frassati huwa għalina sfida taqbad biex nevalwaw il-metodi tagħna ta' evanġelizzazzjoni, biex nistudjaw sewwa min huma l-emarġinati fis-soċjetà tagħna u kif nistgħu nilħquhom. Huwa sfida ta' kif anke l-lajk Dominikan huwa mitlub li jiskomoda ruħu u jgħix ħajja radikali skont l-Evanġelju. B'dan kollu f'moħħna, f'din is-sena dedikata lill-lajċi Dominikani, jella nitqanqlu biex niġġeddu u naħsbu f'metodi aktar effikaċi ta' kif titwassal il-kelma. B'dan biss nistgħu nixbħu lil San Dominku fil-ħidma tiegħu.